Se norqod. Fil-għaxija mhux dejjem nagħmel l-istess. Fis-sajf ikun għadu d-dawl u noħroġ x'imkien mal-mama. Imma fix-xitwa jkun id-dlam u m'għandumux ma mmorru d-dar. Kif naslu jien noqgħod nilab, inlesti l-basket għall-iskola, niekol u mbagħad inkun għajjien ħafna. Għajnejja jibdew jingħalqu weħidhom u nidħol norqod. Il-mama u l-papa iħobbu jgħiduli xi storja qabel ma norqod u ngħidu talba flimkien. Ġesù jieħu ħsiebi, mhux biss meta nkun fit-triq, meta nkun l-iskola, meta nkun qed nilab, jieħu ħsiebi wkoll meta nkun rieqed. Ikun ħdejja, jarani nistrieħ, joqgħod jistennini sakemm filgħodu nerġa' nqum. Fid-dlam imma u jieħu ħsiebna mhux biss lilna tfal li nkunu rqadna, imma wkoll lill-mama li tibqa' tnaddaf u lill-papa li jkun għadu ma ġiex mix-xogħol jew qiegħed id-dar imma baqalu x'jagħmel. Bħal ħafna nies oħra, il-mama u l-papa għadhom ma raqdux. Qabel ma norqod mulej ngħidlek grazzi mulej għax inti tħobbni ħafna. Jien se norqod imma int torqodx għax x'nagħmlu jekk torqod int ukoll. Grazzi mulej talli għamiltilna d-dlam għax jekk tibqa' x'jemx kif nistgħu norqdu. Il-lejl it-tajjeb.